Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti dil-Ewkaristija se nofruha għall-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Ħuti kif forsi ġa smajtu, f'dan il-weekend qed jiġi ċelebrat jum l-Art Imqazza wkoll f'dan is-santwarju, fejn aħna l-Patrijiet Franġiskani bħalma nagħmlu kull sena niġu hawnhekk fostkom sabiex nitolbu l-għajnuna tagħkom. Għajnuna finanzjarja biex inkomplu propju ngħinu speċjalment l-insara li jgħixu fl-Art Imqazza, iżda fuq kollox ukoll għajnuna spiritwali, jiġifieri permezz tat-talb tagħkom. Inkompli naqsam magħkom ftit ħsibijiet fuq l-Art Imqazza wara l-Evanġelju. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tagħm oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Fis-sena li fiha miet is-Sultan Użija, jien rajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tronu li merfuħ il fuq. Tħul il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il fuq minnu kien hemm serafini li kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Bl-ajjat tagħhom is-sisien tal-etjieb jiteżżu u t-tempju mtela bid-duħħan. Imbagħad jien qed ja ħasra għalija, mitluf jien, bniedem b'xuftejh imniġsa jien u f'nofs poplu b'xuftejh imniġsa nammar. Madankollu rajt b'għajnejn is-Sultan il-mulej tal-eżerċiti. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja b'ġamra nar f'idu li hu kien qabad b'imqass minn fuq l-artal u mess li fommi bija u qalli: Ara, din messejtilek xuftejk, ħżunitek għebet u dnubietek inħafer. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid: Lil min se nibgħat? Min se jmurilna? U jien weġibt: Hawn jien, ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Inrodlok ħajr mulej qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art nixtieħed quddiem is-santwarju tiegħek. Inrodlok ħajr għat-tjieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox.
Meta sejjaħtlek, int weġintni, kattarli il-qawwa f'ruħi. Inrodlok ħajr mulej, is-slaten kollha tal-art, għaliex semaw il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej, għax kbir u seb il-mulej. Il-lemenija tiegħi s-salvani, il-mulej iżom kemm tu miegħi, it-tjieba tiegħek mulej tibqa' dejjem, la titlaqx emili dejk. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnielkom u li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom, kemm il-darba żommuha, jekk m'emmintux għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna, skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura, u der lil Kefa u mbagħad lit-tnax. Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der lil Ġagbu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd. Qisni twelidt mormi minn qabel il-waqt, għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja ta' Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien u l-grazzja tiegħu fija ma sfaċ fix-xejn, għax tħabat ħafna iktar minnhom il-koll. Għad li mhux jien, iżda l-grazzja ta' Alla li miegħi. Imma sew huma u sew jien, dak li aħna xandarna u dan emmintu intom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħaj lil Alla. Ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek, mulej. Darba l-kotra bdiet ros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla u kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenażaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt, is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun, aqda fil-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmun u qallu, Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma laqiet tgħidli int ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu qallu, dibiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu.
U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u Lied Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun: tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelju natfu minn ħtijietna. Ħuti eżis kemm il-darba smajnih dal-Evanġelju. Nafuh għax smajnih ħafna drabi. Huwa Evanġelju hija kelma li turina episodju tal-bidu biex ngħidu hekk tal-missjoni ta' Pietru. Kif ukoll kif smajna fl-aħħar ta' Ġagbu u Ġwanni u Lied Zebedew. Iżda faċilment li għalkemm smajnih ħafna drabi, faċilment nieqfu mal-fatt li il-qofol ta' din il-kelma hija propju il-qabda tal-ħut u s-sejħa tal-apostli forsi. Iżda din il-kelma ħuti toħod niktar il-bot minn hekk. Aħna fin-natura tagħna, kull wieħed u waħda minna, fin-natura tal-bniedem, xi ftit jew wisq aħna lkoll bħal San Tumass iridu naraw biex nemmnu. U propju Ġesu biex juri l-qawwa tiegħu, biex jibda juri l-qawwa tiegħu lid-dixxipli, propju għamel dan is-sinjal. U Pietru, li Pietru xi ftit jew wisq jirrappreżenta id-djufija tiegħi, id-djufija tiegħek, id-djufija tal-umanità. Allum ma mallem, ma minna lejl sieħ ma qbadna xejn. Fi kliem ieħor jgħidu ħadd terġa' toħroġni għal xejn. Fi kliem ieħor forsi Pietru tgħidlu isma' jien sajjiet ta' inti ma sudaxxa kont. Jien nifhem fis-sajd inti fl-injam tifhem. Iżda Pietru forsi mnebbaħ, forsi għal kurżità min jaf. Obda lil Ġesu u għall-kelma tiegħu ra dan is-sinjal quddiem għajnejh. U jekk Pietru jirrappreżenta l-fraġilità umana, jirrappreżenta wkoll b'xi mod il-fidi iżda tagħna li kien onest, dbiet minni mulej jiena midneb. Dbiet minni mulej għax jiena forsi mhux dak il-persuna li qed taħseb inti ta'. U forsi din mhux ukoll hija parti mill-ħajja tagħna ħuti. Fejn aħna b'umiltaġi li quddiem il-mulej niddejqu nersqu. Forsi bl-istorja tagħna li ma naċċettawhiex. Forsi b'dik is-sitwazzjoni li jiena għext jew qiegħed ngħix fil-preżent li nibqa' forsi niddubita minn Kristu, forsi niddejjaq nersaq viċin tiegħu, forsi niddubita mill-ħniena tiegħu, mill-imħabba tiegħu. U allura bħal Pietru l-ewwel tentazzjoni li tiġina aħna wkoll ngħidu dak il-kliem dbiet minni mulej, dbiet minni għax jiena midneb. U hekk forsi nkunu qegħdin nitilfu it-tjubija, il-qawwa li Kristu jista' joffri fil-ħajja tagħna. Iva, bħal Pietru jridu nkunu umli. Bħal Pietru l-kol kemm aħna irridu naċċettaw li kulħadd mobbi bid-nubiet tiegħu, bid-difetti tiegħu, bin-nuqqasijiet, bil-fraġilità tiegħu. Iżda ma niddejqux xorta nersqu leh. Ma niddejqux li nobdu u xi ġifieri tobdi. Irrid noqgħod daqsxejn bikwieti bil-qiegħda sabiex nisma' biex jiena nobdi minn xi ħadd l-ewwel irrid nisma'. U propju xi kultant naħseb nagħmlu tajjeb li fil-ħajja tagħna nsaqsu l nafusna ma jiena qiegħed nafas daqsxejn brejkiet fil-ħajja l-ġen tal-ħajja ta' kuljum. Qiegħed noqgħod daqsxejn bikwieti biex nisma' Alla xi rid minni. Ħuti kif nistgħu aħna nisimgħu Alla xi rid minna jekk aħna xi kultant laqas għandna ċans. Il-ħajja tant saret maġla, ma ta' titort il-ħadd, ma tant saret maġla, li nsibuha diffiċli nieqfu ftit ħanara l-mulej x'rid minni. U propju dak li l-mulej rid minni li wara kollox kulħadd għandu l-missjoni tiegħu, aħna tansara x'qallu Ġesu l-Pietru fl-aħħar. Qallu tibżax, issa millum quddiem ħatibda taqbad in-nies. X'rid jgħid Ġesu biha dik? Ħajaqbad ixbieku jitfaħħom lejn xi ħadd u jaqbad in-nies hekk? Jiġifieri
il-missjoni ta' Pietru, il-missjoni tal-Apostli kienet ġabdiet u Ġesu permezz ta' din il-kelma qiegħed jgħid lilna wkoll illum, il-missjoni tiegħek nittama li bdiet, però jekk għadha ma bdietx tibżax, ibda mill-lum. Il-missjoni ta' kull wieħed u waħda minna Kristu jtiena differenti. Issa jekk fimniex jew għadha ma fimniex dik diskors ieħor. Dik xi ħaġa oħra. Iżda kulħadd tansara li aħna għandna dmir li aħna wkoll nkunu naqbdu n-nies. X'jiġifier naqbdu n-nies? Li nurhom lil Kristu. Li nxandru l-Kristu fejn mhux magħruf. Palma smajna fit-tieni qari Pawlu, l-Apostlu tal-Ġnus li ħniċċelebraw din il-ġimgħa wkoll. Il-festa ta' meta ġie hawnhekk propju f'pajjiżna. U stess ammetta, jien kont naħqar il-Kristu ma kienx jistħoqli, jien kont naħqar il-Knisja tiegħu. Iżda taraw ħuti kif jaħdem il-mulej f'sitwazzjonijiet li aħna qas inkun nistennewhom. Il-mulej bħal laħħa ta' berqa jiġi fil-ħajja tiegħek. Mela nagħmlu tajjeb li propju nisimgħu ir-rieda ta' Alla għalija, għalik personali x'inhi. Propju kif bdew jifhmuha bil-mod ma fehmux mill-ewwel, jifhmuha bil-mod l-Apostli. U propju kif qedtilkom fil-bidu, f'dan il-weekend qegħdin niċċelebraw jum l-Art Imqazza hawnhekk f'dan is-santwarju. U forsi xi wħud minnkom, ma nafx, forsi marru propju f'dawn il-postijiet, marru sabiex jaraw bajnihom il-kelma ta' Alla ħajja, l-Evanġelju ħaj, li hija propju fejn seħħew u fejn intqalu dawn il-ġrajiet. Aħna niġu kull sena hawnhekk fostkom nitolbukom l-għajnuna kif ġajettilkom. Iżda għajnuna partikolari li nitlobkom din is-sena, tafu din l-imbirka Covid kisret il-kulħadd. Kulħadd bil-mod tiegħu, min affettwatu mod, min affettwatu mod ieħor. Iżda nista' niggarantilkom li speċjalment l-insara l-kulħadd, iżda speċjalment l-insara li fl-Art Imqazza mhumiex għaddej minn dibatija, iżda għaddej minn martirju. U għaliex? Il-Pellegrini ma waslux iktar hemmhekk, ma jistgħux minħabba l-pandemija, u minn fuq xi jgħixu ħuti. Il-patrijiet tagħna hemmhekk, il-patrijiet Franġiskani fl-Art Imqazza li jieħdu ħsieb is-santwarji kollha, is-santwarji tal-fidwa tagħna, lill-insara l-ftit li hemm li jgħixu fl-Art Imqazza u jaħdmu hemmhekk ukoll, kif ħajjgħixu? Fejn qabel il-Pellegrini kienu jmorru bl-eluf, issa qisek kellek vit li kienet iklilma meta trid għalaqtu u m'hemm xejn. Propju din hija s-sitwazzjoni li l-insara u l-patrijiet tagħna fl-Art Imqazza qegħdin jgħixu. Mela iżjed minn qatt qabel għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. U propju l-ġbir li ħajsir il-lejla u dak kollu ta' għada se jmur għal dan il-għan. Biex aħna fejn nistgħu nibqgħu ngħinu il-patrijiet tagħna, nibqgħu ngħinu l-insara li jgħixu fl-Art Imqazza b'kull mod, nibqgħu ngħinu l-itfal, l-iskejjel tagħhom, l-iskejjel immexxin minna l-patrijiet ukoll. Iżda fuq kollox irridu nitolbu ħafna. Nitolbu ħafna sabiex bl-għajnuna talla jekk il-bamirid il-pandemija tispiċċa, jalla nerġgħu niġu għan-normal, iżda jew nibdew, ma naqtawx qalbna jew nħarsu l-qudiem. Għax kif jgħid il-Malti, mix-xewk joħroġ il-wart. U anke forsi mdil ħaġa, jalla l-kol kemm aħna nitgħallmu xi ħaġa, ma tkunx ġiet għal xejn fuqna dil-pandemija. Iżda hemm bżonn ħut li nitolbu ħafna, speċjalment ukoll għall paċi. Għax ix-xitan ideffes dembu kullum kien. U fejn jara l-ferita, ħudu mill-ħajja tagħna l-kol kemm aħna. Ikollok sitwazzjoni, tkun qed tgħix sitwazzjoni, inti fejn daħħal subaħ ix-xitan, fil-ferita, fil-laħam il-ħaj, sabiex iweġġak iktar. U propju, għalhekk irridu nitolbu wkoll għall paċi fl-Art Imqazza. Għax ix-xitan jaqgħod tabdew is-sitwazzjonijiet biex ikompli jfarrak. Iżda aħna nafu wkoll li l-qawwa ta' Alla hija ferm akbar tissupera anke dan il-ħażen. U nitolbu għall paċi wkoll f'dan is-santwarju, mhux kombinazzjoni għax ma tantx nemmen fil-kombinazzjonijiet, iżda f'dan is-santwarju f'dak il-mużajk sabiħ li hemm barra minn kemm il-darba rajtuh, fil-misteru ta' twelid tal-inkarnazzjoni ta' Kristu, minn xi darba mar l-Art Imqazza magħna, minn xi darba mar Betlem jaf li fil-post li twieled Kristu hemm stilla tal-fidda. U dik l-istilla tal-fidda hija propju preżentata wkoll hemm barra fil-misteri tal-ferħ fit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. U bħala ara l-mulej kif jaħdem b'kull mod, bħala din l-azzjoni ta' paċi, azzjoni ta' għaqda li hemm bżonn fl-Art Imqazza,
propju dak il-mużajk tem barra li rappreżenta l-inkarnazzjoni ta' Ġesu ħalsitu familja Palestinjana. Issa aħna nafu li jeżistu ħafna kif jgħid il-Malti trikki bejn Palestina, Iżrael, iżda dan biex naraw li propju l-mulej jinqeda b'kollox. Dik il-mużajk li hemm barra ħalsita familja Palestinjana li ftit tal-ħin ilu propju kienet hawnhekk ukoll preżenti. Taraw ħuti kif jaħdem il-mulej forsalina fajnejna mixejn, iżda fil-verità tfisser ħafna. Familja Palestinjana li ħalset parti minn dak il-mużajk. Ejjew għalhekk ħuti aħna wkoll fil-waqt li nibqgħu nitolbu All-Art imqazza għall-paċi, għas-sitwazzjoni in ġenerali biex tiġi għall-aħjar. Grazzi bil-qudiem tal-għajnuna finanzjarja tagħkom, iżda jew il-kol kemm aħna wkoll fuq il-kelma tal-Evanġelju nkunu aħna wkoll dixxipli ta' Kristu llum fil-ħajja tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela-s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti nitolbu lill-Alla biex jurina mħabtu batilna lill-Ibnu l-waħdini, għalhekk b'fiduċja nresqu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja fid-dinja biex tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex imdawlin mill-kelma tiegħek jaħdmu dejjem għal paċi fost il-popli kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina biex fis-smieħ tal-kelma tiegħek narfu l-vokazzjoni tagħna ħalli nkunu xhieda ta' dak li nemmnu nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-ħut tal-insara li jgħixu fl-art imqazza biex isibu kull għajnuna meħtieġa għall-lejxin tagħhom nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn lill-familji tagħna jibnu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel lill-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Daw li propju bħalissa din jiġbru donazzjonijiet minn għandkom, propju ma l-postulanti ġifieri 3 żgħażagħ li fil-provinċja Franġiskana Maltija bdew l-esperjenza tagħhom, bdew il-mixja tagħhom sabiex jekk il-bambin irid il-qudiem jekk il-mulej irid ikomplu din il-ħajja fl-ordni Franġiskan. Għalhekk matul din l-Ewkaristija wkoll nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet reliġjużi saċerdotali. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. O Alla ta' glorja bla is, inti trid li aħna strumenti dajfa nwasslu l-bnedmin l-aħbar tal-Vanġelu. Qawwina bl-Ispirtu tiegħek biex nilqgħu nwasslu kelmet bħeġġa u bimħabba li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jisralina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom nerfa' qlubna l-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis. Inti twiżen lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk intader u tħenna l-min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu sidna. Bih il-qetajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Hosanna. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti danu l-misteru tal-fidi tagħna. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xoġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, mal-isqfijiet kollha u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Omna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. U issa l-kol flimkien miġburin hawnhekk bħala familja waħda, nitolbu t-talba li għallimna Kristu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Jiswa kemm għaddem ta' żejn Kristu kun jisilna za tarblu bihom għal-ħajta dejjem. Mulej Ġesu Kristu talbok li tqarbina bil-ġisem u-d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda ħna tiegħek tkun li ħarsin fejqan tar-ruħ ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin daw kollha li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Messu li xtitħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Nixtieq nagħmlilkom l-avviżi. L-ewwel qabel kollox ninaqat ma' Father Clive u nħeġġiġkom mill-ġdid biex nitolbu għall-art imqazza. Propju ftejt tal-ħin ilu kien hawn dik il-familja kif qalilkom waqt l-omelija u talbitni biex nitlob għalihom qalt li ħafna nsara qed ikollhom jitilqu mill-art imqazza minħabba s-sitwazzjoni għaliex sintendi f'ċirkostanzi bħal dawn l-ewwel li ma jsibux xogħol huma l-insara. U għalhekk nitolbu għalihom u insostnuhom. Mbagħad infakkarkom biex nhar il-ħamis li ġej hija l-festa għażiża tal-miġja tal-Apostlu San Pawl fostna. Huwa l-jum tal-fidi tagħna. Ejjew ngħixu dan il-jum mhux sempliċement qisu festa pubblika vaganza, imma festa nisranija. Ma ninsewx li hemm l-obbligu tal-quddiesa imma ma ngħidx jien obbligu huwa dmejr tiegħi li nfittex lil mulej. U għalhekk il-quddies f'dan is-santwarju sejjer ikun bħal dak tal-ħadd, ġifieri filgħodu fis-6:15, fit-8:09, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad fil-għaxija ikollna il-quddiesa mhux fil-5 iżda fis-6:09. Il-quddiesa ta' fil-għaxija tkun dik bħal ta' matul il-ġimgħa fis-6:09. Il-bieraħ propju il-bieraħ tnieda ktieb sabiħ dwar l-istorja tas-santwarju miktub mill-istoriku u s-saċerdot Don Giuseppe Bezzina. Huwa ktieb interessantissimu għaliex fejn qabel konna naħsbu mill-iskoperti ġobda li sab dwar l-istorja propju tal-bidu tal-kappella ta' Tapinu, qabel konna naħsbu li l-kappella kienet mibnija, konna nafu li ġa teżisti fl-1500. Min dokumenti ġodda li sab instab li l-kappella ilha hawnhekk fostna u dejjem iddedikata lil Santa Marija sa mill-1402. Għalhekk min hu interessat fl-istorja nħeġġu biex jista' jakkwista dan il-ktieb propju mill-ħanut tas-sentwarju għal prezz ta' 18 euro. F'dan il-ktieb hemm dawn id-dokumenti ġodda li nstabu u hemm ir-ritratti tagħhom u l-informazzjoni kollha meħtieġa. Loti tad-demm minnu f'saħħtu imur jagħti d-demm. Kif tafu qed inħabtu ma' diversi inċidenti u fl-isptarijiet tagħna dejjem hemm il-bżonn ta' aktar demm u għalhekk min jista' jagħti d-demm jagħmel dan mill-aktar fejs possibbli propju nhar it-tlieta bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija fil-berġa tax-Xewkija. Grazzi. Nitolbu. U Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kumplament tal-lejla tajba l-kulħadd.